Kien fl-10 ta' flaxija li minn triq id-dejqa feġġew numru ta' karozzi u vanni swed li waslu li 3 persuni akkużati. George De Giorgio magħruf bħala iċ-Ċiniż, Alfred De Giorgio magħruf bħala il-Fulu u Vincent Muscat magħruf bħala l-Koħħu. Quddiem il-Maġistrat Neville Camilleri, it-3 imputati ġew mixlija li assoċjaw ruhom ma' persuni Maltin jew barranin biex iwettqu il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Hekk kif l-akkużati tpoġġew bil-qiegħda u qabel il-Maġistrat daħal fl-awla, spikka s-silenzju u s-sens ta' kalma li kienet fuq wiċċ l-akkużati. Fl-awla ma kienx hemm qraba tal-akkużati, iżda kien hemm ir-raġel ta' Daphne Caruana Galizia. Għal xi mumenti Peter Caruana Galizia, li bħala avukat ukoll der bħala parti ċivili, der iħares fiss lejn l-akkużati li naqsu milli jżommu kuntat bl-għajnejn ma' Caruana Galizia. Bħala parti ċivili kien hemm ukoll l-avukati Jason Azzoppardi u Therese Comodini Kakija. L-akkużat George De Giorgio kien l-ewwel li qam meta msejjaħ mill-Maġistrat. Huwa qal li għandu 54 sena u joqgħod San Pawl il-Baħar. Ħuħ Alfred De Giorgio wieġeb li għandu 53 sena u qal ukoll li joqgħod San Pawl il-Baħar. Min-naħa tiegħu Vincent Muscat qal li għandu 55 sena u joqgħod l-imsida. It-3 akkużati ġew assistiti mill-avukat tal-għajnuna legali Benjamin Valencia. Fil-qorti it-3 imputati ikkontestaw l-arrest għaliex spjegaw li l-mandat tar-arrest uffiċjali intwera lilhom 36 siegħa wara l-arrest tagħhom. Hawnhekk il-Maġistrat talab lill-Ispettur Keith Arnaud li flimkien mal-Ispettur Kurt Zara mmexxa l-prosekuzzjoni biex jagħti x-xhieda tiegħu. L-Ispettur Arnaud ikkonferma li l-mandat tar-arrest urih lill-akkużati 36 siegħa wara, iżda spjega li ftit tal-ħin wara li 3 imputati ġew arrestati u mmanettjati għarrafhom hu nnifsu li ġew arrestati brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Arnaud saħaq li dak il-ħin li saru l-arresti kien importanti li l-Pulizija tagħmel ċert li l-post huwa sigur. L-Ispettur Keith Arnaud żied jgħid li kien għall-ħabta ta' 8:15 filgħodu li l-aħwa De Giorgio ġew arrestati fil-Marsa, filwaqt li Muscat ġie arrestat ftit wara, hekk kif dan kien metri l-bogħod mill-aħwa De Giorgio. Wara li sema x-xhieda tal-prosekuzzjoni, il-Maġistrat Neville Camilleri ikkonvalida l-arrest. Min-naħa tagħhom it-3 persuni mresqa wieġbu mhux ħatja għall akkużi miġjuba kontrihom iżda ma talbux għal-libertà proviżorja. Huma inżammew arrestati u l-qorti ordnat ukoll l-ifriżar tal-assi tagħhom. Sa dan it-tant tul l-iżviluppi kollha li seħħew barra u fil-qorti spikkat is-sigurtà massima li adottat il-Pulizija. Kien ftit wara it-8 ta' filgħaxija li l-Pulizija Maltija ikkomunikat b'mod uffiċjali li fl-10 ta' 3 flaxija kellhom jitresqu 3 persuni l-qorti. Ftit wara id-9 ta' filgħaxija, fit-triq li tagħti għad-daħla ta' wara tal-qorti, deru numru ta' pulizija li informaw lil ġurnalisti preżenti li se jkunu qed jalqu parti mit-triq tad-daħla ta' wara. Il-Pulizija saħansitra talbu lil stabiliment li dak il-ħin inserta miftuħ biex idaħħal xi mwiegħed li kellu barra. Jakkumpanjaw lill-akkużati fil-karozzi kien hemm numru ta' pulizija mamda u armati kif il-pulizija imxiet b'kawtela iżda b'sigurtà li ma bħala biex waslet lill-akkużati mill-kwartieri ġenerali tagħha għall-qorti. Fil-qorti ġiet ippreżentata l-fedina penali ta' 3 akkużati kif dawn huma magħrufa sew mal-pulizija minħabba il-passat kriminali tagħhom. Intant is-7 persuni l-oħra li ġew arrestati fl-operazzjoni massiċċa li l-Pulizija Maltija ikkoordinat flimkien mal-Forzi Armati ta' Malta u l-membri tas-Servizzi tas-Sigurtà ta' pajjiżna ingħataw il-police bail.